Palazzo Ferreria mill-entità adolescenti li qed iwettqu programm ta' riabilitazzjoni. Proġett li sarraf fi ktieb fil-kuntest ta' sħubija wiesa bejn il-Caritas u l-Ministeru għall-Politika Soċjali fiċ-ċentru tal-Ibwar għall-adolescenti, ċentru speċjalizzat ħafna. Ir-ritratti fil-ktieb u d-disin tiegħu saru mill-adolescenti stess fid-Digital Lab li hemm f'Tal-Ibwar. L-istess adolescenti li bħalissa għaddejjin minn programm ta' riabilitazzjoni mid-droga fiċ-ċentru terapeutiku tal-Ibwar kienu huma stess li ppreżentaw il-ktieb lill-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon u lis-Segretarju Permanenti Mark Musu. Il-Ministru Falzon għall il-Ministeru għall-Politika Soċjali għandu diversi ftehimiet mal-Caritas. Fisser il-kollaborazzjoni bħala eżempju ieħor ta' kif il-Gvern qed jassisti b'modi differenti li jmorru ilin mill-għajnuna finanzjarja. Id-Direttur tal-Caritas Anthony Gatt spjega kif il-pubblikazzjoni ta' dan il-ktieb hija msejsa fuq ħidma li mhux biss tat sodisfazzjon lil dawn iż-żgħażagħ iżda li għenithom jaħdmu aktar fi spirtu kollettiv. Dan il-ktieb huwa suvenir ta' din il-ħidma għax it-talenti tagħhom, talenti artistiċi li ngħinuhom joħorġu, issa wkoll qed ipoġġuhom bħala forma ta' dan il-ktieb sabiħ ta' Palazzo Ferreria. Jien nista' ngħid li daw ħadu ħafna kuraġġ għax sabu il-Caritas u l-Ministeru jemmen fihom fil-potenzjal tagħhom biex nipproduċu ktieb bħal dan. Palazzo Ferreria mbena fis-seklu 19 fuq diżinn tal-arkitett Malti Giuseppe Bonavija u għattini l-ikbar palazz fil-belt u bid-diżinn uniku tiegħu u l-galleriji tipiċi Maltin huwa eżempju eċċezzjonali tal-arkitettura Maltija.